Matul is-snin ta' gvern laburista mmexxi minn Joseph Muscat l-emanċipazzjoni tan-nisa fis-soċjetà Maltija komplet tiżviluppa. Ħarsa f'diversi oqsma tindika li f'seba' snin il-qada tan-nisa tiebet ferm. Minn sitwazzjoni fejn numru qawwi ta' nisa kienu kollhom jieqfu jaħdmu meta jkollhom l-ewwel wild, pajjiżna issa għandu rata ferm ikbar ta' partiċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Dan wasal permezz ta' miżuri li ħa il-gvern ta' Joseph Muscat mal-ewwel primarjament is-servizz ta' child care b'xejn. Fl-2012 kienu biss 44% tan-nisa li kellhom impjieg biex illum dan il-aħħa il-65%. Fl-istess ħin ir-rata ta' qatt fost in-nisa kważi naqset bin-nofs minn 5.9% għal 3.5% u issa hija lanqas qatt reġistrata fl-istorja ta' pajjiżna. Bidla importanti oħra kienet il-maġġoranza tal-impjiegi ġodda fost in-nisa kienu f'xogħlijiet full-time. Matul is-sena l-oħra żdied ukoll sew l-ammont ta' nisa f'xogħlijiet maneġerjali bi 80% fuq l-2012. Il-prospetti biex aktar nisa jkollhom xogħlijiet bħal dawn jidru tajbin ħafna għaliex fl-aħħar seba' snin il-proporzjon ta' nisa b'edukazzjoni post-sekondarja jew ogħla tela' għal 53%, dan meta sal-2012 kienet l-aħħa 40% biss. L-aħħar statistika tal-Eurostat turu koll in-nisa f'Malta bejn is-16 u l-64 sena għandhom dħul disponibbli ta' ftit aktar minn 16,000 euro, 4,000 euro aktar mill-2012. L-istatistika tindika wkoll is-single mothers dipendenti fuq l-għajnuna soċjali naqsu b'aktar minn nofs minn 75% għal 33%. Dan it-tnaqqis drastiku ġej minn miżuri bħal ta' tapering tal-benefiċċji soċjali u l-in-work benefit li żiedu l-inċentivi biex dawn in-nisa jkun jaqblilhom isibu impjieg. Iż-żieda fil-partiċipazzjoni fis-suq tax-xogħol waslet ukoll biex jonqsu sewwa l-proporzjon tan-nisa f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Dan il-proporzjon issa naqas minn ftit aktar minn 24% għal kważi 20%. Jirriżulta wkoll in-numru ta' nisa f'sitwazzjoni ta' ċaħda materjali severa naqas minn 20,000 għal 8,000. Dan huwa lanqas ammont minn dubdiet tinġabar din l-istatistika. L-aktar kategorija ta' nisa li raw titjib kienu n-nisa anzjani. Dan wasal ukoll miżuri oħra li ħal gvern immexxi minn Joseph Muscat fosthom it-traħis tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma u ż-żieda fil-pensjonijiet fosthom anke l-pensjoni tar-romol. Fil-fatt fl-2012 il-gvern kien jonfoq 114 miljon fuq il-pensjoni tar-romol, illum jonfoq kważi terz aktar. Barra minn hekk saru riformi fis-sistema tal-pensjonijiet li joqtu tajjeb lin-nisa, iddaħħal bonus għan-nisa li m'għandhomx kontribuzzjonijiet biżejjed biex jieħdu pensjoni, ġiet introdotta l-possibilità li persuna b'mod volontarju tħallas bolla l snin fejn ma ħadmitx, kif ukoll tjiebu ħafna l-krediti li jingħataw lin-nisa li kienu waqfu jaħdmu minħabba li kellhom it-tfal. Dan minn barra li għal dawk ir-romol li kellhom pensjoni tagħhom, il-gvern m'għadux inaqqas il-pensjoni tas-sieħeb tagħhom meta dan jiġi nieqes. Għalhekk Joseph Muscat bħala Prim Ministru qed iħalli warajh ukoll sitwazzjoni fejn id-differenza bejn in-nisa u l-irġiel fis-suq tax-xogħol tnaqset drastikament. Nisa li tradizzjonalment kienu f'qada vulnerabbli ingħataw iċ-ċans li jtejbu sewwa s-sitwazzjoni tagħhom biex b'hekk it-tkabbir ekonomiku beda jasal ukoll għand dawk in-nisa li f'snin li mgħoddija kienu ignorati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.